Għanna grupp parlamentari, u għazza kottif, sajn kun għedin nitkalmu mbatt ikunem sqarri aktar. Joseph Muscat, u koll intala biex jikun nkeċċi? Għandek komdu Joseph Muscat? Grazzi. Roberto Pelaċi, xkeċċi jissa l-kun għedin? Issa għanna eżekuttif? U l-eżekuttif għajeddeċiedi. Għax Roberto Pelaċi, keċċi jissa li talbu biex jitkeċċi jissa li l-kun għedin? Għanna eżekuttif, għara nħoġu statement u n-nispiegaw ruħna. Diskutu, narblu, n-deċidu. Għamdu Joseph Muscat li għadwem? Diskutu għara l-laqna s-saplaħi. Roberto Pelaċi talbu biex jisospendu ruħu pal-kun admitsi? Għanna l-laqna, n-diskutu, n-għu għafet n-tret għal-Parti Laburista, n-deċidu, ma timxu l-qoddim. Għamdu Joseph Muscat li għadwem mek? Dġġġġġi t-sahbi tek il-bidal. Ma jitt-sassin mistoqsi uħri. Għattila, għattila għburi li ħedim ma Joseph Muscat, u issa naħdem ma Roberta Vela. Konrad Mitzi għandu jitkeċċa? Nibqaw nirbħulkom. Konrad Mitzi għandu jitkeċċa? Għaliex għad keċċi jissa Konrad Mitzi? Joseph Muscat għad keċċi jukol? Għadek kom dab Joseph Muscat? Konrad Mitzi jissa jitkeċċa? Roberto Pelaċi talab il-kun admitsi biex jisospendu ruħu. Għaliex issa talbu? Għaliex mhux imbagħad. U komdu b'Joseph Muscat li għadu hemm ukoll? Joseph Muscat huwa mexxej kbir. Komdu b'Joseph Muscat? X'qed li ta' delija li. Fuq Joseph Muscat nistaqsik jiena fuq fuq ta' delija tal-ħamsin elf. Għax qed taħab il-mistoqsija. Fuq Joseph Muscat nistaqsik jiena. Min issu komdu b'Joseph Muscat? Ħaj jitkeċċa issa, Konrad Mitzi mhux qabel. Tinsab komdu b'Joseph Muscat? Aħna li għandna ngħidu ħanejdu fil-kur parlamentari, ċertament mhux se ngħidu lin-nett, naħseb aħjar tieħdu ħsieb darkom qabel ma tipprova. Min fuqkom qed tinsaqsi, Konrad Mitzi. Konrad Mitzi jirreżenja. X'għandu jsir biex jitnaddaf dan il-ħmiġ kollu qed nisimgħu bih? Hemm laqgħa naraw l-eżitu. Mal-opinjoni tiegħek x'għandu jsir? M'għandix eżit, naraw l-eżitu tal-laqgħa. Jiena dejjem kont legalisti mulej il-partit u qed nibqa'. Komdu b'Joseph Muscat li għadu hemm? Thank you ħafna. Konrad Mitzi għandu jitkeċċa? Illum ħanna ħadu deċiżjonijiet li hemm bżonn jittieħdu. Komdu b'Joseph Muscat? Illum jittieħdu deċiżjonijiet li għandhom jittieħdu. Tinsab komdu b'Joseph Muscat? Na, niddeċidu fl-istrutturi tal-partit, intom aħjar titċekkjaw. Konrad Mitzi għandu jitkeċċa?